qed jgħidilna Prim Ministru llum Alla ħares dan il-poplu 20 sena ilu ma għażilx illi jkun membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea. Għaliex huwa proprju f'dik il-mejda, huwa proprju bħala parti minn blokk b'saħħtu illi nistgħu allura mmorru hemmhekk vuċi waħda, vuċi li tinstemma bid-dritt li nitkellmu u niddiskutu li ninfluwenzaw għaliex aħna dejjem minna li nistgħu nimxu fuq il-politika tal-persważjoni, aħna dejjem minna li dan il-poplu le mhuwiex poplu tal-makku kif temnu intom, imma li nistgħu mmorru barra minn pajjiżna ma' sħabna l-Ewropej u nistgħu hemmhekk mhux biss niddiskutu, imma nistgħu ninfluwenzaw u nistgħu wkoll inkomplu nagħtu lil pajjiżna dejjem futur aħjar. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'diskors li għamel fil-Parlament ftit tal-ħin wara l-istqarrija ministerjali li għamel il-Prim Ministru Robert Abela dwar is-summit li sar fi Brussell fejn ġew diskussi diversi temi fosthom l-immigrazzjoni irregolari, l-invażjoni Russa fuq l-Ukrajina, l-ekonomija u s-settur tal-gaming fost oħrajn. Dwar l-immigrazzjoni irregolari l-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li mhux aċċettabbli traċedji fl-ibħra Ewropej jibqgħu jseħħu u għaldaqstant hemm bżonn ta' deċiżjonijiet urġenti. Nibqgħu bħala oppożizzjoni, nibqgħu viġilanti, nibqgħu nitkellmu, nibqgħu nagħmlu il-pressjoni għaliex għalina il-ħajja ta' kulħadd fiha valur. Meta tkellem dwar l-ekonomija ta' pajjiżna, Bernard Grech appella lill-Gvern ta' Robert Abela sabiex jinvesti f'setturi li joffru valur miżjud u pagi aħjar. Ekonomija li tmur lil mill-politika ta' cheap labor imħadma minn Gvern Laburista. Prim Ministru, l-appell tiegħi dejjem l-istess. Ara li dan tiżviluppah kull fejn f'dan il-pajjiż inkomplu ngħinu li jkun hawn tkabbir ekonomiku. Ejjew nitilqu lil mill-politika ta' cheap labor, mill-politika li ddaħħal biss kwantità ikbar ta' popolazzjoni. Għax fl-aħħar mill-aħħar nistgħu dan il-pajjiż nimxu l-qoddim billi jkollna verament ekonomija ta' kwalità, ekonomija tal-valur miżjud. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li l-Prim Ministru għandu jagħti informazzjoni dettaljata ta' x'qed iseħħ verament fis-settur tal-gaming. Dan sabiex l-investiment f'dan is-settur ikompli jikber. Fil-waqt li tsenna li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jagħti l-appoġġ tiegħu ħalli dan is-settur jibqa' jattira kumpaniji kbar lejn xtutna. Jista' jgħidilna Prim Ministru partikolarment semma l-iGaming xi qed jagħmel dan il-Gvern biex propju jindirizza din id-diffikultà li għandu dan il-pajjiż illi għandek numru ta' kumpaniji li qegħdin jitilqu minn dan il-pajjiż. Ħanerġa' ngħidlu se jsib lili u lill-oppożizzjoni jappoġġjaw. Se jsib lili u l-oppożizzjoni naħdmu id fit biex ma nitilfux aktar kumpaniji u aktar ħaddiema ta' kwalità. Imma rrid nisma' u nixtieq li nisma' l-Prim Ministru kif nispiċċa dan id-diskors jagħtina l-informazzjoni dettaljata mhux biss kliem retoriku ta' x'qed jagħmel biex verament ma nitilfux l-industrija tal-iGaming. Intant Bernard Grech insista li huwa inaċċettabbli li l-oppożizzjoni saret taf bl-istqarrija ministerjali ftit minuti biss qabel id-diskors tal-Prim Ministru fil-waqt li appella lill-Gvern ta' Abela sabiex jimxi b'aktar rispett. Din fil-fatt kienet l-ewwel stqarrija ministerjali ta' Robert Abela fl-aħħar sena, meta okkażjoni wara l-oħra dejjem naqas milli aġġorna lill-Parlament dwar dak li jkun seħħ f'Summit Ewropew.